55 każ ġdid ta' COVID-19 fil-Gżejjer Maltin fil-waqt li fiequ 6 persuni minn dan il-virus. Din l-informazzjoni ħarġet mill-awtoritajiet tas-saħħa kif issa l-każijiet attivi reġgħu telgħu għal 159. L-aħħar darba li kellna l-fuq minn 50 każ kien f'April li għadda. Bil-każijiet fl-aħħar jiem jidhru li qed jiżdiedu brata xejn sabiħa kif kellna żieda ta' 30 każ ġdid bejn l-Erba' u l-Ħamis. Il-każijiet totali mis-sena li għaddiet l-hawn issa telgħu għal 30,755 fil-waqt li 30,176 minn dan it-total irkupraw mill-pandemija. Aħbar tajba li fl-aħħar sigħat ma kellna ebda mewta kaġun tal-COVID biex l-ammont ta' vittmi baqa' dak ta' 420. Sa s-sena ta' fuq minn 696,000 tilqima u 344,666 persuna huma mlaqma biż-żewġ dożi. U wara email intbat mill-Kamra tal-Aħbarijiet ta' Net News, il-Ministeru tas-Saħħa għalinna li sal-erba' kien hemm 3 persuni f'Mater Dei, persuna waħda fl-ITU u 2 l-oħra fl-IDU. Mhux magħrufa l-etajiet ta' dawn il-persuni, iżda ntqal li dawn il-pazjenti ma ħadux it-tilqima kontra l-COVID-19. Sal-erba' kellna 10 każijiet tal-varjant Indjan. Sorsi tagħna qalulna mill-ammont ta' persuni li nstabu pożittivi fl-aħħar jiem 90% minnhom huma persuni mhux imlaqma u studenti tal-Ingliż. Rapporti qed jgħidu li l-Ministeru tas-Saħħa qed jippjana li jagħti t-tilqima għal dawk l-istudenti li jkunu se jdumu il fuq minn xarejn f'pajjiżna. Intant, mill-ilmenti li qed jirċievi dan l-istazzjon huma bosta l-persuni li għadu mhux irnexxielhom iniżlu ċertifikat tal-vaċċin. Bil-Ministru Chris Fearn jgħidilna li dan in-nuqqas inħoloq minħabba li kien hemm negliġenza fit-dħul tal-informazzjoni ta' numru ta' persuni meta kienu ħadu il-vaċċin.